Francine Farrugia konsiljera nazzjonalista fis-Siġġiew u ex kandidata tal-istess partit fl-aħħar elezzjoni ġenerali baqgħet tinżamm arrestata wara li tresqet il-qorti brabta ma' każ ta' frodi li ammonta li iżjed minn 2.3 miljun euro. Farrugia li għandha 31 sena kienet taħdem bħala manager fil-qasam tal-finanzi u responsabbli mis-salarji fil-kulleġġ Emcast fejn ukoll kellha rwol ieħor bħala lettur. L-akkużi li ġew ippreżentati mill-Pulizija fil-qorti l-ħamis filgħodu jinkludu frodi u użu ħażin ta' flejjes pubbliċi għal benefiċċji tagħha biex jexed ħajja ta' lussu. Farrugia mniezz minn kelliema tal-Partit Nazzjonalista fuq l-edukazzjoni waqt li kontestat l-elezzjoni ġenerali tal-2022 fuq il-5 u 6 distrett iżda ma ġietx eletta. Is-sena l-oħra ġiet eletta fil-Kunsill tas-Siġġiew infisem il-Partit Nazzjonalista. Fir-rwol tagħha bħala uffiċjal pubbliku u manager fid-Dipartiment tal-Pagi fl-Emcast jiġiet akkużata li dawret favorija miljuni ta' euro fondi pubbliċi, irdoppjat is-salarji tagħha bejn Settembru tal-2023 u Mejju li għadda. Jirriżulta li darba minnhom Francine Farrugia li diversi drabi attakkat il-Gvern Laburista bħala marit bil-korruzzjoni kienet għaddit fil-kont bankarju tagħha is-somma ta' 422,420 euro. Min barrek id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet tar-Reati Finanzjarji konferma li Farrugia għaddit is-somma ta' 1.9 miljun euro fil-kont tagħha ta' Revolut. Il-Pulizija kkuntattjaw lil Emcast f'Lulju biex jinformawhom dwar l-investigazzjonijiet fejn ukoll sar trasferimenti ieħor ta' 122,000 euro fil-kont tal-akkużata.